Qabel it-tħabbira tal-portafolli lil dawk li ġew innominati mill-pajjiżi bħala kummissarji Ewropej, il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen kienet ġilet mill-inqas pajjiż wieħed biex jibdel lil persuna magħżula. Dan hekk kif jirriżulta minn rapporti fil-midja internazzjonali li aktar kmieni dan ix-xahar kienet bagħtet ittra formali lil Prim Ministru ta' Slovenja Robert Golob fejn infurmatu li ma kinitx qed taqbel ma' pożizzjoni ta' pajjiżu għan-nominat magħżul biex jagħmel parti mill-kabinett tal-kummissarji tagħha għal-leġislatura l-ġdida. Fl-ittra li ġiet ippubblikata fil-midja, von der Leyen qalet li n-nominat tal-pajjiż Thomas Wessel ma nstabx li hu tajjeb biex ikun negozjatur tajjeb fil-Kummissjoni Ewropea u l-Kunsill tal-Unjoni Ewropea jew pajjiżi terzi. Għal dawn ir-raġunijiet von der Leyen infurmat lill Prim Ministru Golob li mhijiex f'pożizzjoni li tipproponi lil Wessel għal kummissarju. Fil-bidu is-Slovenja qalet li Wessel waqqa n-nomina tiegħu minħabba li l-President tal-Kummissjoni Ewropea ridet il-bilanċ bejn ir-rappreżentanti irġiel u nisa. Iżda mbagħad l-ittra ta' von der Leyen kixfet li n-nominat Sloven ma kienx jilħaq il-livell mixtieq. Tali pressjoni mill-President tal-Kummissjoni Ewropea ma kienx biss fuq is-Slovenja, iżda wkoll fuq pajjiżi bħal Franza. Dan hekk kif fl-aħħar jiem Thierry Breton irriżenja minn kummissarju wara li kien reġa' ġie nominat minn pajjiżu għal terminu ieħor, iżda von der Leyen talbet lill-President Emmanuel Macron biex jirtira d-deċiżjoni. Is-sit awtorevoli politiko nnota li Breton akkuża lil von der Leyen li kienet offrit lil Franza ir-rwol aktar b'saħħtu jekk jiġi nominat xi ħadd ieħor flok Breton, tattika li allegatament intużat ma' oħrajn.